Iva, kuti jazis, il-mulejja l-latana fl-imħabba kbira tijow, għet jarġa jistedinna, għet jajdinna kam. Għalix kull sejħa ta' mħabba, hija dejjem ġejja minnu. U l-ikbar sejħa li jrid jagħmlilna l-missier, jrid jagħmlilna l-mulej, hija propju biex narfu l-imħabba tijow, u nidħlu f'din relazzjoni ta' mħabba li jrid jibnu ma' kull wieħed u kull waħda minna. Għax dall-avvent fih innifsu huwa grazzja kbira. Huwa grazzja kbira li jien verament inħoss il-bżonn li Ġesu jitwieled fil-ħajja tiegħi. Li Ġesu jkompli ġeddidni, li Ġesu jkompli mexxini, li Ġesu jkompli jkun id-dawl u l-erf tiegħi. Li Ġesu verament jibqa' jibdinni fih, ħalli jien ukoll inkun verament bin il-missier. Inti wkoll tkun bin il-missier jew bint il-missier f'din relazzjoni ta' mħabba. Li ħafna drabi il-mulej jagħmel minn kollox, ħalli jkompli kabbara fina. Għalhekk, għax aħna rridu verament nersqu lej Ġesu. Għax aħna verament rridu nagħmlu l-pass ħalli nkunu mhux biss miegħu imma tiegħu. Ejjew, nagħmlu l-professjoni tal-fidi tagħna fl-isem tal-missier. U tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u nisqarru anka in-nuqqasijiet tagħna. Iva mulej, ta' kemm il-darba ħna wkoll għal jingħati wisq fil-ħajja, mulej ħniena. Aħfrinna mulej, ta' kemm il-darba ma nkabrux ir-relazzjoni ta' mħabba miegħek, Kristu ħniena. Aħfrinna mulej li l-frott tagħna mhuwiex il-frott tiegħek, mulej ħniena. Iħenna għalina l-lista kollox, jaħfrinna d-nubietna u jwassanna għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Iva, Mr. Qaddis, jgħattatina dil-grazzja kbira ta' dal-avvent imqaddes. Ejna nitolbuk. Ħalli napprezzaw il-bżon tal-preparazzjoni tagħna għal-miġja ta' ibnek fil-ħajja tagħna u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Il-qari huwa maħud minn kapitlu 24 tal-Evanġelju skont San Matteo. Ġesu kompla jgħid lid-dixxipli tiegħu. Bħal fi żminna hekk, hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-dulluvju kienu jieklu jixorbu, jiżżewġu u jiżewġu, sada kien għal li Noe daħal fl-arka. U b'xej ma ntebħu sa ma wasal id-dulluvju ġar lil kulħadd. Hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu falqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħlu flimkien, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Isru mela, għax ma tafux il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf flima sara tal-lej se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti jintom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Din hija l-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelu nitnatfu meħtijietna. Bibtijaj, għal-grazzja tal-la fil-ħajja tagħna, ikonna ħafna okkażjonijiet li jkunu importanti għalina. Ikonna okkażjonijiet li rridu niċċelebrawhom tajjeb u niċċelebrawhom kif jixraq. U naħseb li nagħmlu tajjeb. Għax kull ħaġa li hija importanti għalina biex niċċelebrawha rridu nippreparaw. Ma nafx xi ħadd għaddix minn esperjenza li jżewweġ it-tifla pereżempju. Dik preparazzjoni mhux ġran ta' xhur u snin. U naqalgħu id-dar u purtieri u salott u insomma. Ħaġa ħażina u żgullilha. Kollok x'anniversarju. Kollok xi birthday u titċelebraħ u titti prepara. Għalfejn tipprepara?
għax temmen f'dak li qed tiċċelebra. Oħbib tiegħi, dak huwa l-avvent. Bil-mod kif inti tipprepara għal din festa tal-miliet tkun qed turi x'inhu l-miliet għalik. Bil-mod kif inti tipprepara matul anke ta' żmien tal-avvent tkun qed turi jekk il-festa tal-miliet hijiex festa ta' xi ħaġa jew festa ta' xi ħadd. Inżejnu d-dar, nagħmlu tajjeb. Noħorġu l-bambin, nispera, u nagħmlu tajjeb. Noħorġu l-presepju, nagħmlu tajjeb. Nappellalkom biex dak il-pastur l-iktar wieħed għażiż għalija tagħmlu wkoll l-għaġeb tal-presepju. L-għaġeb tal-presepju. L-għaġeb tal-presepju ma jfissirx għaġeb ta'. Jisek għaġeb, l-għaġeb tal-presepju jfisser the sense of awe. Dak sens ta' staġib. Is-sens ta' staġib. Imma kif jista' jkun Alla jħobni daqshekk? Imma kif jista' jkun Alla lest li jagħmel għalija daqshekk? U forsi nibdew nifhmu anke s-sinifikat ta' kull pastur fil-presepju Malti. Jekk il-presepju tagħna mhux huwa Malti u mhuwiex xi Napletan, allura jkollok anke il-Letta u l-Berlusconi u daw l-affarijiet kollha. Ma jinteressanix ħafna nkun sinċer. Jiena l-presepju Malti jinteressani. Dik il-baqra u l-ħmara li minkejja li mhumiex imniżlin fil-kotba mqazza. San Franġesk li tifakkanni bihom il-baqra tobdi lil-sida. U l-ħmara tmur fejja jgħid l-asida. U inti ma tobda għaddak li ngħidlek jien u jfakkanni f'dak id-diskors tal-profeta Eżajija. Meta konna żgħar, kienu jgħidulna kienu qegħdin hemmhekk biex isaħnuh. U konna naċċettawha ta' żgħar li aħna. Imma llum 60 plus naħseb dik l-isplikazzjoni ma tagħmel sens għalija. Irrid infittex l-isplikazzjoni vera li tielek il-kelma tal-la. U għalhekk hu tieżis. Għalhekk dan l-avvent huwa grazzja. Adventus, the coming of who, mhux ta' xi ixta, the coming of who. Tafu li hemm anke l-qawwa tal-ħażen, il-qawwa tal-ħażen, il-qawwa tal-materjaliżmu, il-qawwa tal-konsumiżmu, li ħafna drabi toħodna waqqas nindunaw bħal fi żmien Noè, toħodna waqqas nindunaw, tafu li anke qed nippruvaw. Marriċ noqot nipritka ħafna fuq hekk għax tafu iktar minni. Għax naħseb xi kartolini bħali Happy Winter Feast irċivejt ukoll. Xi kartolini bħali Happy Xmas, Dimas, The Feast of X irċivejt ukoll. Nisperaw li ma tagħmlu wix intom mat-tieqa tagħkom. Naħseb irċivejt ukoll. But this Christmas I want to celebrate Jesus. Irrid niċċelebra lil Ġesu. U Ġesu mhux biżejjed li jkun tal-ġibs fil-maxtura jew tax-xema fil-prasepju, imma Ġesu ħaj. Because I need Jesus. Għax jien għandi bżonn il-Ġesu. Għax Ġesu jiftaħ li għajnejja u jtini d-dawl u jneħħili dik l-aljenazzjoni kollha li Ġesu jkellimni fuqha fil-Vanġelu tal-lum. Bħal fi żmien Noè. Bħal fi żmien Noè. Kienu jiżewġu, jieklu, jixorbu. Ma kienu jagħmlu xejn ħażin, imma kienu aljenati. Alla fil-parabola ta' Dulluvju, fl-istorja ta' Dulluvju. Biex jibni l-arka Noè 25 sena. Ħalli żgur Alla jkun ta' ċans biżejjed il-poplu, meta qallu minn fejn aqtaw iċ-ċedru, qallu le ċedru muru ħawlu, ħalli jitla, ħalli żgur ikollhom in-nies jistaqsu wkoll fejn jitħawwel iċ-ċedru. Ħalli miċ-ċedru nagħmel l-arka għaliex il-ħażen tagħkom ħajjirbaħkom. Għax il-ħażen tagħkom ħajjeqridkom, ħajjikolkom. U kull darba jiddieħ kubieħ. U kull darba jwaqgħu ħaċċajt.
Mux għax ma kienx hemm id-dawl, imma x'preferew id-lam. Għax hemm ilhom kien ħażin u ma ridux jinbidlu. Kemm hija espressjoni qawwija, Ġesu, jekk li kont qed nitlob fuqha qabel ġejt hawnhekk. Xejn ma ntebħu. Xejn ma ntebħu b'dak li kienu qed jagħmlu huma stess. Kemm hi xi ħaġa gravi. Ma kif jista' jkun ma tintabaħx? Li jinti madwarek flok għet iġib il-ferħ, għet iġib il-neket. Flok għet iġib il-kwiet, għet iġib il-tensjoni. Kif tista ma tintabaħx? Kif tista ma tintabaħx li jinti flok għajnun għal-ta madwarek, jinti pis? Kif tista ma tintabaħx? Xej ma ntebħu, kif nistawna li jina uruħna b'dan il-mod? Kif nista ma nintabħux ma ta' nindunaw laqt nsiru wis materialisti? Importanti kem tikseb, importanti kem titlal fuq. Importanti muxxin, timma x'għandek. Kif tista ma tindunax? Kif tista ma tindunax ma tinti mintix ġost? Kif tista ma tindunax ma ta' tkun qed timbed fik il-mibeda? Bil-mod kif qed taġixxi kontra ċertu persuni, kif tista ma tindunax? Imma ma tindunax. U tibda titkellem b'ċertu mibeda, b'ċertu firda, b'ċertu negattività fuq sitwazzjonijiet u fuq persuni u ma tindunax li qed titkellem hekk għax ix-xitan innexxielu jitfa' fik il-mibeda. Kif ma tindunax? Kif mhux kapaċi tħares lejn l-azzjonijiet tiegħek? U tgħidlu l-mulej Ġesu, imma inti hemm, imma jien qed nirbaħ ix-xitan jew ix-xitan qed jirbaħ lili. Għalhekk anke bħallunt minn tiegħek tkellimna fuq Ġesu Sultan fuq is-salib. Fuq is-salib jibqa' joħlom, jibqa' joħlom. Jibqa' joħlom li jista' jsalva lid-dinja u li hu s-salvatur tad-dinja. Fuq is-salib. Mulej jaħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Fuq is-salib jiġi anke ċ-challenġjat. Inżel minn hemm jekk int il-Messija u aħna nemmnu fejk. Inżel minn hemm. Infakkarkom le ħabib, marritkomx temmnu fija li jien il-Messija li salvajt li l-nifsi. Li jien il-Messija li nżilt mis-salib, imma jien irridkom temmnu f'Messija li s-sallab għalik, li tagħlilu n-nifsu għalik, li baqa' fuq is-salib ħajsalva lilek. Ħalli mbagħad ngħidlek jekk tittimxi warajja, tittiċħat lilek innifsek, terfa' salibek ta' kuljum u timxi warajja. Dak huwa Ġesu li joħlom. Ġesu li joħlom anke fuq is-salib. U l-ħolm tiegħu sar realtà. Ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Min jaf xi kliem ta' kuraġġ kien għal Ġesu. Dak il-bniedem li jaraf, dak il-bniedem li ntebaħ. Propju fil-moment tal-kundanna, anka bid-nuqqasijiet u d-nubiet tiegħu. L-insieħ baqa l-lu għalfej jett paċ fil-vojt. Għalfej. Jina u għent ħaqna. Imma dan innoċenti. Imma dan ma ħaqqux. Għalfej jett paċ fil-vojt. Ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. U għalhekk Ġesu jitkellem fil-lum. Wieħed jittieħed u l-oħra u l-ieħor jitħalla. Waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Mhux hekk ġara fuq is-salib. Wieħed ittieħed u l-ieħor tħalla. Wieħed ittieħed miegħu fis-sema u l-ieħor tħalla m'hekk. Għalfej, għax wieħed infetaħ għal mulej Ġesu u sejjaħlu bismu Ġesu, kemm sabiħa. L-unuku wieħed li sejjaħ il-Ġesu bismu Ġesu. Mhux mulej, mhux m'għallem, imneżżar wien Ġesu. Ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek, min jaf x'fehm fis-saltna tiegħek. U wieħed ittieħed u l-ieħor jitħalla. Jien qed nittieħed jew qed nitħalla.
jien għajem watching kif għalli ġesu, watch isar, and first and foremost, I have to watch myself. Għalli man kunx minn dawk li minnix nintabax, u mela ma tintabaxx. Mux mil-frottax, mux mil-frottijak tintaraf, mux mil-frottaxom tintaraf. Izen klimek. Ara klimek u wix mħabba jow mibeda. Ara klimek u wix aqde jow ferda. Ara klimek u xieġi pijana jow ikalla iġib xidwejja. Izen klimek. Izen lazzjonijiet tijak. Mux mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom għallinna ġesu. Iżen da' xej li l-ekin nifsek. Danu l-preparazzjoni. Danu l-preparazzjoni għutim matul daw l-avvent li janka erba ġumat sħax, erba teħdu sħax. Ħajla għana f-situazzjoni jiet li nistaw nitħlu fejom. Għandak il-situazzjoni għana r-raħat li ġeja l-festa tal-kunċizzjoni. Festa sabiħa tal-kunċizzjoni. Dak il-Vanġelu ta' għand sabiħ li Gabriel seta' jidħol għand Marija, mhux jidher lill-Marija, u l-Anġlu daħal għandha. Daħal għandha għax kienet miftuħa l-mulej, għax kienet tixtieq li tkun il-qaddejja tal-mulej. U dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bini l-ogħla ma qed tifhem xejn. Ma qed tifhem xejn. Ara, għandlu, ara. Speċi jinti mux il-qaddej talla, ara. Jien il-qaddejja tal-mulej, mu qed nifhem xejn, imma jkun minni skont kelmtek. Dik fidi li jien anke f'sitwazzjoni fejn ma nista' nifhem xejn. F'sitwazzjoni ta' dlam ngħidlu mulej l-erf tiegħi huwa żgħir wes. L-erf tiegħek tal-aġeb jien ma nlaħħaqx miegħu. Kum ma'mul rrida tijak. Daw kum ma' momenti. Il-moment ta' ġwanni ijat il-ħabs, maqful minn Erodi. Imma min kien il-veru mjassar? Erodi jew ġwanni. Min kien il-liberu? Erodi jew ġwanni. Ġwanni kien kapaċi jitkellem. Ġwanni kien kapaċi jgħid dak li hemm hemm fih. Erodi jagħmel kollox bil-moħbi. Min kien liberu? Min kellu l-ispirtu talla fih? Dak li qiegħed kkalzrat jew dak li qiegħed jikkmanda il min tikkalzra. Għax il-ħażin dejjem irid isikket lit-tajjeb. Għax it-tajjeb ikun rimors fil-kuxjenza tiegħu. Dik hija l-mixja ħuti lill-mulej ħajjejna biex nagħmlu matul dal-avvent. U neqafgħu. Ejjew narfu li dal-avvent huwa grazzja kbira mill-mulej. Għandi bżonnu. Jien għandi bżonnu. Għandi bżonnu prepara mhux biss il-Christmas tree, mhux biss il-prosepju, mhux biss il-maxtura b'ġesu, dawk importanti li jkunu preżenti. Ma fuq kollox għandi bżonnu prepara qalbi u ħajti. Ħalli niftaħhom beraħ għal mulej ġesu. Biex ikunu li jgħix fija. Biex kif qalidna San Pawl fit-tieni qari tal-lum. Biex jien verament dal-miliet. Nilbes il-Kristu. Nilbes il-Kristu. Ħalli nkun nista' ngħid bħalma qal San Pawl, imitaw lili, għax jien imitajt il-Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew nqumu bil-wieqaf qawti. U f'isem il-mulej Ġesu nwasslu daw it-talbiet tagħna lill-Alla msiena. Mister Qaddis nixtieq nitolbok għad-dinja kollha. Għad-dinja kollha li għandha bżonn ħafna d-dawl tiegħek. Kun int mulej, id-dawl tad-dinja li ddawwa l-qalb kull bniedem. Nitolbu. Nixtieq nitlob għalina l-Knisja ħalli narfu dil-grazzja kbira li qed itina l-mulej ta' dan l-avvent imqaddes biex nippreparaw lilna nfusna għal mulej u verament inneħħu dawk l-affarijiet kollha li jfixklu l-imħabba tiegħu ġewwa fina. Nitolbu. Hekk illum hija wkoll il-ġurnata dedikata għal dawk li huma morda blejts, hekk nixtieq il-mulej li verament inti tkun il-qawwa tagħhom mulej
u wanka l-qawwa ta' dawk li jduru biju. Nitolbu. Jehuti, nitolbu koll għal dawk il-nis kolla li jaxna uħednijom il-talb tana. Nitlub għal dawk li talbuna biex nitolbu għalijom. U għal-morda kolla. Nitolbu. Ejju namlu talba tana f'qalbna. Unitolbu l-interċessjoni ta' omna Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnijak. Birka inti fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija malla t-lopalina mit-imbi, issa fissija tal-mawtana. Amen.